Il-Prim Ministru Robert Abela għamel sensiela ta' żjarat f'Għawdex li kienu jinkorporaw diversi setturi ewlenin, fosthom l-edukazzjoni, is-servizzi ta' emerġenza, il-kultura u l-intrapriża. Fil-kampus tal-Emkast fil-Gżira, Dr. Abela ltaqa' mal-amministrazzjoni u mal-istudenti li esprimew l-apprezzament taż-żieda fl-istipendji bħala għajnuna konkreta. Huma enfasizzaw ukoll l-importanza tal-intelligenza artifiċjali bħala għodda essenzjali fl-istudji tagħhom. Hawnhekk il-Prim Ministru saħaq li l-edukazzjoni vokazzjonali tibqa' pilastru kruċjali biex jinħolqu ħiliet li waslu għal impjiegi ta' kwalità. F'Għawdex il-Prim Ministru żar ukoll id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fejn irringrazzja lil ħaddiema u l-voluntieri għal ħidma tagħhom u refera għal investiment kontinwu inkluż il-bini ta' fire station ġdida flimkien mal-investiment vetturi ġodda bilan li jibqa' jingħata servizz li jilqa' l-isfidi tagħha. Matul il-ġurnata Dr. Abela ltaqgħu wkoll ma' artisti Għawċin li ħadmu fuq monumenti ġodda taħt l-iskema tal-arti pubblika waqt li temm iż-żjara tiegħu b'waqfa tal-Massar Winery fl-Arb fejn faħar inizjattiva ta' familja li jattaqat l-agrikoltura mal-kwalità u t-turiżmu. Il-Prim Ministru temm jisħaq li l-Gvern se jkompli jaħdem biex isaħħaħ il-potenzjal ta' Għawdex b'investimenti u opportunitajiet ġodda għal ġid tal-komunità.